il-vjolin tax-xitwa. Meta s-sajf ikun wasal biex jispiċċa, ħafna safar jibdew jitilqu mill-Ewropa biex jaħarbu mill-kesħa tax-xitwa. Ħafna jibqgħu neżlin sal-Afrika, imma hemm oħrajn li jifqu fil-pajjiżi tal-Mediterran fosthom Malta. Wieħed minn dawn l-safar u l-vjolin tax-xitwa, bufula żgħira imma mimlija enerġija. Nistgħu naraw il-vjolin tax-xitwa f'abitati differenti fosthom widien, ġonna, imsaġar u saħansitra btieħi. Huwa għasfur komuni u mhux diffiċli biex tarah. Jekk fix-xitwa tara għasfur żgħir ħadrani fil-gris jaqbes jew itir minn fera l-oħra ta' xi siġra, aktarx li jkun irnexxielek tara il-vjolin tax-xitwa. Il-vjolin tax-xitwa jikol insetti żgħar li jneqqi bil-munqarir qisu pinzetta minn mal-weraq. Kapaċi wkoll jaqbad nemus u insetti ċkejkna oħra waqt li jtir. Il-vjolin tax-xitwa jibqa' magħna sal-bidu tar-rebbieqa, meta mbagħad jitlaq biex ibejjed fin-naħa ta' fuq tal-Ewropa. Fiġranet xemxin spiss nisimgħu l-anja sempliċi ta' dan l-għasfur li hawn min ixebbaħha mal-ħoss li tagħmel korda tal-vjolin. L-isem Ingliż ta' dan l-għasfur ċefċaf u imitazzjoni tal-għajta tiegħu.